Kien biss grazzi għal pressjoni tal-ġurnalisti mistoqsija għal darba darbtejn tlieta li l-Prim Ministru Robert Abela beda jixħet dawl li l-elezzjoni ġenerali mis-sessira lissa għalkemm xorta baqa ma kienx ċar. Mistoqsi fost l-oħrajn minn Net News, Abela ma weġibx direttament għat tħassib tan-negozjanti li ma jfilħux aktar instabilità wara l-isfidi li ġabet magħha l-pandemija għax ma jafux jekk l-elezzjoni ġenerali issa taffettwalhom il-beħ ta' żmien il-miliet. Iżda wara l-infex jattakka b'mod partiġan, il-Prim Ministru jġeb biss li għad fadal xi xhur oħrajn għall-elezzjoni ġenerali. Fadal numru ta' xhur f'din il-leġislatura. Ta' min wieħed jinnota li meta l-Prim Ministru kien mistoqsi mill-medja indipendenti dwar l-elezzjoni ġenerali, ix-xandir tal-Istat għata x-xandira. Sa dan it-tant matul il-konferenza tal-aħbarijiet li bdiet 20 minuta aktar tard mill-ħin skedat, il-Prim Ministru wera kemm il-Gvern tiegħu m'għandux viżjoni għal futur fil-waqt li repeta l-wedid tal-budget li ħarsu biss lejn is-sena d-dieħla u mhux bi pjan fit-tul. Minħa tiegħu id-Deputat Prim Ministru Chris Fern fakkar kif il-pandemija tal-coronavirus għadha magħna u mistennija tibqa' xhur u snin li ġejjin. Għaldaqstant u tenna l-appell għall-għaqal fid-deċiżjonijiet li jittieħdu.